Ir-residenti ta' San Vincenz de Paul li għandhom mart fil-kliwi u li sallun kellhom bżonn imorru l-isptar Mater Dei iktar minn darba fil-ġimgħa dialiżi, issa se jibdew jingħataw it-trattament f'San Vincenz stess fejn ġiet inawgurata sala bil-magni ta' dialiżi b'investiment ta' 380,000 euro. Tkellimna ma' Francis Mintoff, wieħed mir-residenti li jkollu bżonn id-dialiżi. Tajjeb, u hawnhekk nibqa' hawnhekk stess u nagħmluhom biex ma kont qabel kont imur Mater Dei. U badna ġeniġi għaw, issa jgħat fġo kollox mija ju. Fl-inaugurazzjoni tas-sala, l-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Abela qal li dan is-servizz issa huwa disponibbli f'San Vincenz stess mingħajr skumdità li l-pazjenti kollu jivvjaġġa biex jingħata l-kura. Spjega kif huwa kkalkulat li jibdew isiru sa 70 sessjoni ta' dialisi fil-ġimgħa. Dan huwa l-ewwel unit ġewwa l-Gżira ta' Malta li joffri dialisi barra mill-Isptar Mater Dei. Dan huwa l-ewwel wieħed minn 3 satellite units li aħna ħanipprovdu fil-Gżira ta' Malta. Dan l-ewwel wieħed, it-tieni wieħed ħajkun ġewwa iċ-ċentru Ċensu Mowran u t-tielet wieħed ħajkun fit-Tramuntana ta' Malta imma nħabbru aktar dwarek aktar tard. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Pola Ġużgalja qal li kif imħabbar fil-budget danu l-ewwel pass se jwassal biex is-servizz jaspandi għal proġett ta' 18 magna fix-xhur li ġejjin. L-ewwel ma ħagawdu ovvjament huma residenti, għandna 9 minnhom hawnhekk ġewwa San Vincenz li għandhom bżonn dan id-dialysis, però fl-istess waqt ukoll huma dejjem il-persuni anzjani. Aħna hawnhekk dan l-isptar huwa speċjalizzat fuq il-persuni li għandhom il fuq minn 60 sena u għalhekk minn kwalinkwa aspett tal-ħajja minn Malta kollha jistgħu jiġu hawnhekk sabiex ikollhom id-dialysis. Issa ovvjament sintendi għandek dawk l-anzjani li qegħdin ġol homes li jkollhom bżonn id-dialysis, jiġifieri kollha ħajkunu qegħdin jaħdmu hawnhekk. Ma parti jekk ukoll dak li għandhom barra, dak li qegħdin barra fil-komunitajiet jistgħu jieħdu s-servizz minn hawnhekk minn ġewwa din iċ-ċentru tad-dialiżi. Dr. Ġużgalja qal li l-pjan tal-Gvern u li jkabbar dan is-servizz tad-dialiżi b'mod li f'San Vincenz ikun hemm ċentru li joffri dan is-servizz.